B'investiment ta' 29 euro, l-Aġenzija Support issa għandha apparat ġdid li joħroġ rapport speċifikat dwar kif vettura ta' persuna b'disabilità trid tkun mamra biex dawn ikunu jistgħu jisuqu. Dan permezz ta' 3 proċessi differenti li wieħed jgħaddi minnhom, inkluż assessjar fuq is-saħħa tal-individwu meta jiġi biex jikkontrolla l-vettura il-ħin tar-reazzjoni u kemm wieħed jieħu ħin biex jirrispondi għal sitwazzjoni u jieħu azzjoni dwarha waqt is-sewqan. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support Ruċi Berras spjegat kif dan l-investiment f'apparat ġdid fiċ-ċentru Sonja Tanti taqsima ħajja indipendenti mistenni jilħaq mal-150 persuna fis-sena. Dan għamilna investiment ta' 30,000 euro, kif ukoll qegħdin nħarġu l-ħaddiema tagħna biex ikunu jistgħu dejjem jużaw dan l-apparat u jkunu jistgħu jagħtu l-aħjar servizz il-persuni b'diżabilità. Colin Barlow li huwa klient tal-Aġenzija Support minħabba problemi fiċ-ċirkulazzjoni fidu f'saqaħ, stqar kif dan l-apparat se jerġiegħ teħlura l-indipendenza tiegħu. It's going to help with my problem which is peripheral neuropathy which is bad circulation to my legs and feet and I'm going to have hand controls fitted to my car which will make my life easier and me and my wife will be able to get back out and get all over the island that we love so much. Is-servizz komplimentat minn lezzjonijiet tas-sewqan fuq vettura modifikata, gwida fuq wieħed x'għandu bżonn jagħmel biex jimmodifika l-vettura tiegħu kif ukoll skemi li joffru eżenzjoni u sussidju fuq ir-reġistrazzjoni ta' vetturi modifikati kif ukoll fuq il-liċenzja ta' triq. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja, Julia Farrugia Portelli, spjegat kif dan l-investiment huwa wieħed strumentali fil-mira li persuni b'disabilità jgħixu ħajja indipendenti kemm jista' jkun. Teknoloġija li qed ninvestu fiha fl-Aġenzija Support se tagħmilha possibbli biex anke anzjani li tul iż-żmien ikunu qed jesperjenzaw diffikultajiet mediċi jkomplu jkollhom ħajja indipendenti permezz ta' dan it-test li se jigwidhom kif karozza li jkollhom modifikata jistgħu jibqgħu jisuquha permezz ta' din it-teknoloġija.